L-Air Malta tinsab fi triqita biex terġa' tibda tagħmel il-qlieħ. Kif imbassar is-sena li għaddiet, is-sena li ntemmet f'Marzu 2015 ingħalqet b'telf ta' 16.4 miljun euro. Fl-istess waqt l-ewwel sitt xhur ta' din is-sena jindikaw li din is-sena li tagħlaq Marzu 2016 it-telf mistenni jinżel għal 4 miljun euro. Tnaqqis sostanzjali mis-16 miljun euro fl-2015 u 78 miljun euro meta l-linja tal-ajru daħlet fil-pjan ta' ristrutturar fl-2012. Iċ-Chairperson tal-Air Malta Marija Mikallef fakret kif it-telf ta' din is-sena għalkemm proġettat ġie minkejja li kien hemm telf ta' 10 miljun euro minħabba l-għeluq tar-rotta tal-Libja u tnaqqis fin-numru ta' passiġġieri mir-Russja. Però kien hemm deċiżjonijiet li ħallew il-frott fosthom in-negozjar mill-ġdid tal-kuntratt ta' Sky Gourmet li fost l-oħrajn għen biex issir id-differenza. Xogħol li issa jingħaqad man-negozjar mill-ġdid tal-kuntratt tal-IT u razzjonalizzazzjoni u tiġdid tal-flotta li se jkompli jagħmel id-differenza. Il-qofol tal-ħidma saħqet Mikallef issa għandu jmur lejn il-kompetittività permezz ta' tkabbir, produttività tal-ħaddiema u alleanza strateġika. F'March 16 il-pjan ta' ristrutturar li l-Air Malta kellha mal-Unjoni Ewropea jiġi fit-tmiem tiegħu. Issa, il-management ipprepara wkoll business plan għal dak 3 snin il-ġejjin u f'dan it-3 snin il-ġejjin għandna pjan ta' kif l-airline se tkun break-even u tibda tagħmel il-profitti. Mikallef sostniet li l-Air Malta diffiċli tinnegozja bl-istess saħħa bħal linji tal-ajru kbar fosthom fil-prezzijiet tal-fuel, il-manutenzjoni, sistemi tal-IT u oħrajn. Għalhekk il-bżonn ta' alleanza strateġika. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis innota kif il-Gvern, anke bħala azzjonist, jinsab kuntent b'dak li ġara din is-sena. Tenna li l-Air Malta issa qed tintefa' fuq pedamenti sodi, b'riżultati li mhumiex kombinazzjoni, imma b'att ta' miżuri li kieku ttieħdu iktar kmieni forsi s-sitwazzjoni kienet tkun aħjar. Fakar ukoll il-Gvern Malti jżomm kuntatt regolari mal-Kummissjoni Ewropea li tagħha huwa l-pjan ta' ristrutturar li jintemm f'Marzu li ġej.